L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fil-Parlament is-sokta intemm id-dibattitu brabta mar-rapport fl-inkjesta pubblika fil-mewt ta' Jean Paul Sofija li tilef ħajtu f'inċident fiż-żona industrijali ta' Kordin f'Diċembru tal-2022. F'wieħed mill-aħħar interventi d-deputat Laburista Whip tal-Gvern Naomi Kakija innotat l-ipokrezija tal-Oppożizzjoni li jimamda politikament u għaċċana biss għal punti politiċi. U l-bieraħ waqt il-maska tal-Oppożizzjoni f'dan kollu meta ħabbru li se jresqu mozzjoni ta' sfiduċja fi 3 ministri. Għax sem jaraw sal-gwadan politiku jekk jeżisti hawnhekk. Komplittajt kif kulħadd għandu dritt li jkun sigur u li jmur id-dar lura ma' familtu. Kakija osservat kif dan id-dibattitu l-Oppożizzjoni tkellmet esklusivament fuq ir-responsabilità politika u ma tat l-ebda kontribut biex ikomplu jitwettqu r-rakkomandazzjonijiet għal titjib. Qalet ukoll kif għall-Partit Nazzjonalista l-inċidenti ġraw biss fi żmien Gvern Laburista, enfasizzat id-differenza bejn iż-żewġ amministrazzjonijiet fejn Gvern Laburista kien diġà beda jwettaq ir-rakkomandazzjonijiet permezz ta' riformi li saru. Palli kieku li mwiet fuq il-post tax-xogħol ġraw biss taħt gvern jew ieħor. Palli kieku hija relevanti din insensittività illi ma nistax għalija f'dan it-tip ta' dibattitu. Dak li huwa ħażin dejjem. Bid-differenza illi issa għall-ewwel darba f'dan il-pajjiż għandna gvern li qed jgħid mingħajr kantunieri illi qed jieħu dawn ir-riformi bis-serjetà li sentuhom priorità. Li diġà beda ilaqqa il-Kumitat tal-Kabinett li se jkun qed jikkoordina l-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta. Żiedet tajt kif l-Oppożizzjoni qalet li dawn ir-rakkomandazzjonijiet se jibqgħu biss fuq il-karta, avolja numru minnhom diġà bdew jitwettqu, fosthom il-liċenzjar tal-kuntratturi u l-bennija, xi ħaġa li kienet proposta mill-qorti wkoll fi żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista, iżda ġiet injorata. Semmit kif il-Gvern anke wettaq rakkomandazzjonijiet mill-inkjesta Quintano li saret brabta mal-mewt ta' Mirjam Paċ, fosthom bit-twaqqif tal-Awtorità għall-Binju u l-Kostruzzjoni, il-BCA. Komplit telenka kif importanti li jkomplu jolew l-istandards f'dan is-settur, inkluż il-qalba ambjentali aktar sostenibbli, fil-waqt li appellat għal aktar maturità politika.